F'tejn pal dan, bla dubi se jkompli saħħa, razzjoni li aħna diġa għanna mal-MMA. Aħna diġa naħmu jitfit mal-assoċjazzjoni u nifmu l-bżonnijiet tal-membri taħħom sabiex impjegaw maħħom ħaddim ma barranin. Aħna niprofaw kem jista' jkun niffaċilitaw il-proċessi, però dan nridu nagħmluh mingħajr ma nirriskjaw is-sigurtà tal-identità nazzjonali. Permezz ta' dal portal il-ġdid, aħna se nkun qed l-membri tagħhom kollha l-informazzjoni fl-iqsar minn possibbli sabiex aħna nifmu lilhom u huma jifmu lilna din it tib ta' kooperazzjoni hija importanti ħafna għaliex meta nqisu llum milli għandna suq ta' xogħol li jiddependi ħafna fuq li nimpjegaw ħaddim barranin, il-proċess nafu li huwa kumpless ħafna u l-fatt li għamilna dan eżerċizzju fejn qed nuru b'mod viżiv dan il-proċess x'involvi ħajkun tajnuna kbira għal min ħaddiem fil-fatt li għun kellna mijiet ta' kumpaniji rappresentati għal din l-attività u ħat il-faċili ta' il-proċess suħol għaxek inti tkun taf minn fejn għandek ta' jek għandek isa mappa il-li għed t il-proċess għallura ħassib aktar faċli u jonqos il-ħin biex t fejn zon dejjem impiegħati ta' li għum Madrid Country Nationals. Meta naraw id demografika tas-suq so, tal-xogħol ta f'Malta, naraw li dan qed jinbidel ħafna. Qed naraw li qed jiġu iktar impjegati nies minn barra l europa Dan zdit tul żmien u issa għet naraw il-li dan għet jaffet fawkoll il-proċessar tal-liċenzi minn għata l-identity molta. Permetz ta' dal-MOU għahna għet nġibu fl-imkien n-nis minn l-identity molta kif ukoll koll dawk li jħadmu, biex kun nistun n dan il-proċess un kun nistawu koll naraw kif nistu għonejdu l-minn